Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ma derx il-qorti f'kawża li fetaħ hu stess fil-konfront tal-Avukat Ġenerali. Fil-qorti quddiem l-imħallef Robert Manjon kompla jinstema' l-każ li fetaħ Adrian Delija kontra l-Avukat Ġenerali sabiex ikollu kopja sħiħa tal-inkjesta Egrant. Inkjesta li konfermat li saret gidba ċertifikata fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat, martu Michelle Muscat u familtu, meta ġie allegat li l-kumpanija Egrant hija tal-familja Muscat. Iżda 2 fid-9 ta' filgħodu, Adrian Delija ma tfaċċax fl-awla tal-qorti sabiex isegwi l-każ li fetaħ hu stess. Saħansitra uffiċjal tal-qorti għamlet xi ħin tajjat fil-kuruturi tal-qorti barra l-awla numru 21 isem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. L-avukat ta' Delija Vincent Gallia der ftit skomdu quddiem l-imħallef Robert Manjon bin-nuqqas ta' preżenza ta' Delija għas-seduta ta' 2 filgħodu. F'xi waqtiet jaqbad il-mobile f'idejh sabiex jara jirċievi xi messaġġ minn Delija. Ftit ħin wara l-avukat ta' Delija nstema' jgħid lill-imħallef li l-klijent tiegħu ma kienx se jkun preżenti. Intant l-avukat ta' Delija ddikjara li m'għandux iktar provi xi jressaq. Il-każ mistenni jkompli jinstema' fil-11 ta' Marzu fid-9 ta' filgħodu, bil-każ qed joqrob lejn it-tmiem tiegħu. F'dan il-każ xed anke il-Prim Ministru Joseph Muscat. Mindu ħarġet l-inkjesta l-Prim Ministru dejjem qal li hu l-ewwel wieħed li jrid l-inkjesta tiġi ppubblikata sakemm jiġu protetti terzi persuni li semmew fiha u l-pubblikazzjoni ma xekkilx l-investigazzjonijiet tal-Pulizija biex jinstab min kien wara dan il-frame-up. L-ikbar frame-up politiku li ra l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil imexxi kampanja għalila fuq gidba ċertifikata fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u familtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.